Il-Prim Ministru Robert Abela qed jgħid li se jassigura li ma jrepetux ruħhom episodji ta' qtuħ tad-dawl kif kellna fl-aħħar jiem, dikjarazzjoni li jagħmel mal-ġurnalisti f'Kastilja aktar kmieni filgħodu. Il-sitwazzjoni nqalat fil-distribuzzjoni, jiġifieri fl-arterji li waslu il-kurrent elettriku ġewwa id-djar tagħna fejn ġew nesperjenzati numru ta' ħsarat, ferjas fejn kellna konċentrazzjoni li saru diġà ħafna xogħlijiet, ir-riżultati kienu tajbin. F'dawk l-erjas li qatt jeħtieġ li jsiru xogħlijiet, ir-riżultati kienu inqas tajbin u għalhekk huwa ċar li dak ix-xogħlijiet li saru ħallew impatt li kien wieħed pożittiv, fejn qatt ma sarux ix-xogħlijiet nagħti impenn u diġà tħaddit mad-diriġenti kollha tal-Ene Malta mal-Ministru Mirjam Dalli li r-rata li bija saru x-xogħlijiet tiġi aċċellerata, l-investiment irid ikompli jissaħħaħ ħalli niżguraw li episodji illi kellna f'dawn l-aħħar sigħat ma jerġgħux jirrepetu. Quddiem din il-kriżi l-editorjal tal-ġurnal The Malta Independent stqarri li l-qtuħ tad-dawl li qed nerġgħu nesperjenzaw matul dan is-sajf jikxef snin ta' dewmien u tkaxkir ta' saqajn fejn jidħol pjanar u investiment fis-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku. L-editur ifakkar li l-Gvern ilu snin iwiegħed li se jsolvi din il-kriżi. Iżda llum xorta l-pajjiż mhux jiflaħ għad-domanda. Din hija problema li ilha żmien twil evidenti quddiem għajnejna. Bl-editur tal-Malta Independent ifakkar ukoll il-provvista tad-dawl mhix lussu imma servizz essenzjali għall-familji, l-anzjani u persuni li għandhom negozju, persuni self-employed jew dawk illi iħadmu magħhom in-nies. Dawn kollha qed jiġu affettwati direttament mill-qtuħ tad-dawl. Din l-analiżi tfakkar ukoll li l-investiment riċenti fis-sistema tad-distribuzzjoni beda tard wisq u l-grid mhix tiflaħ għad-domanda anke minħabba żieda enormi fil-popolazzjoni. L-editur ifakkar li l-pajjiż ma jaffordjax sajf ieħor bi qtuħ ripetut fil-provvista tad-dawl u jinsisti li dan huwa il-bażiku għas-soċjetà tagħna.